Id-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università nieda portal ġdid bl-isem ta' Malti.mt. Portal li għandu jservi ta' arkivju estensiv b'magna b'saħħitha ta' tiftix u bħala punt ta' referenza importanti għar-riċerkaturi tal-lum u tal-ġejjieni. Din is-sena d-Dipartiment tal-Malti tal-Università nieda l-portal Malti.mt li huwa jisu bħal mużew virtuali sewa li fih tista' tidħol u tiskopri ħafna affarijiet dwar il-Malti, dwar l-isim Malti. U nistgħu ngħidu hekk għandu kmamar differenti, swali differenti tidħol f'sala li hija dwar pereżempju t-terminoloġija, sala oħra li hija dwar il-letteratura, sala oħra dwar it-tradizzjoni orali, dak li uritna bil-fom minn ta' qabilna, oħra fuq id-dialetti, insomma aspetti differenti ta' riċerka li ssir mill-letturi tad-Dipartiment tal-Malti ma' wkoll mill-istudenti biex tkun online u indirettament inkunu jew bħala għan sekondarju nkunu wkoll qed inżidu l-preżenza tal-Malti fid-dinja diġitali li hija importanti ħafna. Kull taqsima tal-portal għandha xi aspett interessanti. Forsi waħda mill-iktar interessanti hija fit-taqsima ta' dialetti li fiha mappa interattiva li fiha tista' tafas fuq lokalità u tisma' id-dialett ta' dak il-post partikolari. U li hemm sabiħ li tista' tisma' id-dialetti kif kienu mitkellma fit-sittinijiet u s-sebgħinijiet għandna recordings kienu għamlu Giuseppe Kulina u kollegi tiegħu. Mbagħad tista' tisma' id-dialett kif inhu użat bħalissa, ġifieri qed nagħmlu recordings riċenti biex ikollna kontinwità li nibqgħu nibnu. Hemm ukoll mapep dwar aspetti oħra ta' dialetti, il-kliem, għax il-kliem jinbidel minn raħal għal ieħor u tista' allura tażel kelma bħal petne sewa u tara fli marħula tintuża u mbagħad tażel moxt u tara fli marħula tintuża bil-kuluri, jkun hemm il-kuluri kanġu u jruk dawk li l-iktar fl-iktar postijiet li tintuża u fejn tintuża inqas il-kelma jew ma tintuża xejn. Imbagħad hemm affarijiet oħrajn, pereżempju fit-taqsima tat-terminoloġija hemm glossarji differenti, jiġifieri nista' nagħżel pereżempju l-qasam tal-mastru daxxa u jkolli lista tat-termini tal-kliem li jintuża f'dak il-qasam partikolari. Nafas fuq it-terminu u jkolli hemmhekk id-dettalji li għandi bżonn ikun bl-Ingliż, id-definizzjoni, xi kultant ikun hemm stampa għax stampa taf tagħtik ħafna informazzjoni u qed indaħlu bil-mod il-mod anke xi filmati. Aħna mdorrin nagħmlu riċerka dwar il-lingwa Maltija fil-kodba. Sewa, il-kodba huma importanti ħafna, imma bil-mod il-mod għandna nimxu wkoll lejn l-online, sewa lejn id-dinja diġitali u dak li qed nagħmlu li ikollna post wieħed, ikollna sit wieħed li fih jekk hemm student fis-sekondarja, jekk hemm student li qiegħed l-università, riċerkatur interessat fil-Malti, xaħat li jitgħallem il-Malti, studjużi barra minn Malta li jtużaw il-Malti jistgħu jidħlu u jsibu l-informazzjoni. X'tajjeb ngħidu li l-biċċa kbira tal-portal huwa bilingwi, ġifieri bil-Malti u bl-Ingliż. Li hija importanti ħafna, naħseb ukoll is-siti tagħna għandhom kemm jista' jkunu biż-żewġ lingwi, mhux dak li qasmu l-Malti biss imma b'mod ġenerali. Dan żgur mhux proġett magħluq, imma proġett li kuljum nibqgħu pratikament kull ġimgħa nibqgħu nżidu materjal bħalissa qed naħdmu fuq żewġ taqsimi ġodda, waħda għandha x'aqsam mal-letteratura tal-Malti u oħra għandha x'aqsam mal-grammatika sewa mal-forum differenti tal-Malti. U barra minn hekk nibqgħu nżidu, jiġifieri jekk tkellimna fuq id-dialetti nibqgħu nżidu recordings, jekk tkellimna fuq it-termini nibqgħu nżidu t-terminoloġija. Barra minn hekk kull taħdita, kull attività li norganizzaw niffilmjawha, nirrekordjawha u dik titla' bħala filmat fil-portal. Barra minn hekk nieħdu gost aħna naraw li qed niġu kkuntattjati minn ħafna aġenziji, ħafna kumpaniji, ħafna entitajiet li b'xi mod qed jagħmlu xi tip ta' riċerka jew għandhom materjal marbut mal-Malti u dan qed naħżnuh f'post wieħed. Għax dik l-idea li jkollna punt ta' referiment wieħed għar-riċerka dwar l-isem Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.